Ninsabu fl-aħħar tmiem il-ġimgħa qabel il-festa tal-miliet. Tmiem il-ġimgħa sinonimu mal-aħħar ġirja għar-rigali, kif ukoll max-xiri marbut mal-preparamenti għall-ikliet u l-festini tal-miliet. It-temp sabiħ ta' dawn il-jiem jgħin aktar biex in-nies tmur fiż-żoni u fl-istabbilimenti kummerċjali ta' pajjiżna u tixtri l-aħħar bżonnijiet u rigali, dejjem bit-tama li min se jirċievi dan ir-rigal se jogħġbu, għalkemm kif dejjem ngħidu l-aqwa il-ħsieb. Kull miliet iġib miegħu rigali ġodda, rigali li jkunu moda fil-perjodu partikolari. Sa minn ġimgħat jew saħansitra xhur qabel il-miliet nibdew naraw riklami ta' prodotti partikolari aktar spiss minn ta' oħrajn. U bekk ħafna jitħajru li jakkwistaw jew li jaqalaw l-aktar oġġett popolari. Net News żar it-toroq ta' taslima fejn staqsa lin-nies fiex waslu fir-rigward tax-xiri u x'inhuma r-rigali li jaħsbu li se jkunu l-aktar popolari din is-sena. M'għandix xi ħaġa issa ċima li nkunu isna maqudin mal-familja mal-ħbieb, ikun hemm imħabba u tkun eżatt, tkun maqut iktar mill-rigali għax tipo ta' 15 sena ma tantx għandek affarijiet li tkun trid iktar bħal meta tkun żgħar oġġetti, tkun trid isek laqda tieħu pjaċir. U x'taħsbu li tfal forsi qed jistennew din is-sena, x'inhi l-moda ta' din is-sena? Xi iPhone jew xi ħaġa. iPad. Xi logħba ġdida fuq l-Xbox jew il-PS4 jew xi ħaġa hekk. Kif beħsibkom tqattaw il-lejlet u nhar il-miliet? Mal-familja, inxerdu l-imħabba bħal kull sena nippruvaw min ikun fi bżonn nippruvaw ngħinuh u nsibu modi għal kollox. Fej soltu konna nħallu sal-aħħar, ma darba sibni għada xejn u l-istajna kważi shopping naħseb palut minn tijem l-istajna kollox iva. Affarijiet zarfat l-inna mal-balk huwa kollu l-ġiri palut minn tijem ma minna xiri kollu. U li ma taħseb se jkunu l-aktar rigali popolari din is-sena? Naħseb il-gadgets li għaw jiena, naħseb il-tablets jibqaw, il-mobiles jibqaw favoriti u il-gadgets li zjetu ġviri daw li għet joħorġu dal-axħar, dawk li jistaw jġuni f'moħħi bħalissa. Toys pal pupi bħalissa għandi tifla ġifiri nistanajt pupi, forsi xikċejjen, jew affarijiet aktar żgħar li jilagħbu bihom. U tajja palihom għax jinsew ftit il-mobiles ukoll, tipo mhux ġast YouTube u affarijiet hekk, ikun hemm aktar affarijiet li jistgħu jinvolvu ruhom ta' spiss jħossuhom aktar komdi wkoll. Għalkemm illum nistgħu ngħidu li l-maġġor parti ta' tfal għandhom kollox, xorta waħda il-maġija tal-għodwa tal-miliet u tbissima fuq l-uċuħ ta' tfal hekk kif isibu r-rigali hija esperjenza li għalkemm isseħħ kull sena xorta waħda ġġib magħha ferħ u emozzjoni unika. Nawguraw li aħna l-adulti wkoll nesperjenzaw dawn l-istess emozzjonijiet fil-miliet flimkien ma' dawk eżies għalina.